Bħalma nsibu l-music videos, insibu wkoll il-films tal-poeżija li la huma poeżiji sewwa sew u lanqas huma films. F'pajjiżna, il-films tal-poeżija ġew introdotti minn Inizjamed u jidher li dan il-ġeneru qed irabbi l-eruq fost l-udjenzi Maltin. Film tal-poeżija huwa film maħluq, normalment film qasir ħafna ta' inqas minn 5 minuti, maħluq minn poeżija. Il-films tal-poeżija għandhom xejriet differenti, imma kollox ma kollox fil-filmati tiegħi film tal-poeżija għandu jagħti prominenza lill-poeżija. Imma fl-istess ħin jagħti interpretazzjoni filmika, ċinematografika tal-poeżija, interpretazzjoni viżiva. Għandek films li jimxu letteralment mal-poeżija għax il-poeżija toffri ruħa bħala bażi ħanejtek ta' narrazzjoni nkella il-qari tal-poeżija joħloq l-istruttura tal-film. U għandek films li jersqu lejn dik il-poeżija b'mod iktar liberu ma xorta il-focus biex ngħidu hekk l-għan prinċipali tibqa' jew ir-ruħ prinċipali għażejja tibqa' dik il-poeżija. Sa fl-aħħar il-belt strieħet u strieħ il-lejla jien. Jingħati li l-films tal-poeżija bdew fis-snin 20 u kienu l-artisti impressjonisti li ħadmu l-ewwel f'dan il-qasam. U mbagħad fis-snin 60 u f'nofs is-snin 60 u l-bidu tas-snin 70 il-B Generation, il-poeti tal-B Generation bħal Lawrence Ferlinghetti u Allen Ginsberg ħadmu fuq din it-tradizzjoni tal-films tal-poeżija u ħolqu uħud mill-iktar xogħlijiet interessanti. Pereżempju Lawrence Ferlinghetti kien ħoloq film tal-poeżija illi kien ispirat mill-qtil taż-żewġ aħwa Kennedy. Il-film ta' Farazad li sar fis-sittinijiet, The House is Black, huwa wieħed biex ngħidu hekk forsi mill-iktar bikrin jekk nużaw il-poeżija bħala test, imma nistgħu mmorru ferm iktar lura anke għat-tletinijiet fejn għandna films li huma magħmulin b'mod mhux biss poetiku, ma l-istruttura tagħhom tixbaħ ħafna lill-poeżija, anki fis-sens ta' rima viżwali, rima rikorrenti dak li qed tara fuq l-iskrin. Il-films tal-poeżija f'Malta naħseb li kisbu ċerta viżibilità primarjament permezz ta' żewġ proġetti. L-ewwel proġett huwa dak tal-istudenti tal-MCAST, tal-istudenti tal-film tal-MCAST, illi ispirati minn poeżija partikolari li jkunu għażlu normalment mis-sillabu tas-sekondarja tal-iskejjel tagħna, joħolqu film illi jippreżenta l-poeżija kollha, però jinterpreta wkoll b'mod viżiv. Dan huwa proġett illi permezz tiegħu saru nistgħu ngħidu għexieren ta' films tal-poeżija. Tlajja nżulu tlajja li tħoss ma taf x'inhu fuq rasna sħab tax-xita. Il-blu għajdu fejn hu. Il-viżibilità forsi iktar pubblika fis-sens ta' rappreżentazzjoni fil-pubbliku saret mill-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta organizzat minn Inizjamed illi għal ħafna snin issa ilu jippreżenta films tal-poeżija barranin u Maltin anki bisħab mal-Fondazzjoni Valletta 2018 illi jinterpretaw b'mod viżiv u ħafna drabi b'mod interessanti immens ix-xogħlijiet ta' poeti illi uħud minnhom ħallewna imma l-maġġoranza għadhom magħna u jidhru fil-poeżiji, fil-films ta' poeżiji propja, ġifieri għandek Akil Lemizzi, Oliver Frigieri, Victor Fenech, Maria Greganado, li jidhru f'dawn il-poeżiji, f'dawn il-films illi fihom jaqraw jew jinqraw il-poeżiji tagħhom. Għall-ewwel kull ma labna onġella. Użu tal-lingwa Maltija fiċ-ċinema diġà naħseb huwa xi ħaġa li għandha sseħħ għal fatt li il-lingwa fiha nifisha toħloqlok ħsejjes, toħloqlok struttura ġdida, toħloqlok mod ta' kif tara u kif tifhem id-dinja. Issa, meta niġu mbagħad għal films tal-poeżija, toħroġ iktar żbuħija tal-lingwa wkoll għax inti qed tismagħha ġeneralment moqrija forsi b'mod
aħjar jew biktar reqqa u attenzjoni għax inti qed tagħmel xogħol audiovisiv, ovvjament ħatqabbad persuna li għal diversi raġunijiet għandha kwalitajiet li jrendu dak il-qari tal-poeżija isbaħ. Imma mbagħad qed dejjem tiżżewweġ dak il-ħsejjes ukoll ma' ħsejjes oħrajn li forsi b'xi mod jirrimaw mal-ħoss tal-lingwa, li jirrimaw ukoll b'mod viżiv mal-ħoss tal-lingwa. Inkella jinterpretaw b'mod ġdid il-ħoss tal-lingwa. Naħseb li l-użu tal-Malti fil-films tal-poeżija joħloq dimensjoni ġdida kemm għall-Malti, kemm għall-films tal-poeżija, kemm ukoll għax-xogħol audiovisiv. Għal-bejjiet tal-gazzetti fuq Kastilja min ma jixtrix ma jeżistix. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.